ċifri tal-uffiċu tal-istatistika tal-Unjoni Ewropeja, il-Eurostat, juru li Malta kienet l-aktar pajjiż loħolo impjegi fl-Unjoni Ewropea bejn April u Ġunju li għadda. Xur li matulu pajjiżna kien għaddej minn kampanja elettorali għalila. Skon statistika uffiċjali publikata mill-Eurostat, fit-tini kwarta din is-sena, Malta reġistrat kabbir ta' 1% fl-attanis li jaħdmu meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. Il-medja fl-Unjoni Ewropeja kienet ta' 0.4% ġifiri 0.6% għan minn Malta. il ċifri tal-Eurostat juru kol -s -s s li meta mqabbel ma l-istess kwart s-sena li għaddit, il-ħol inta xol malta kien ta' 4.7%. Skont il-Eurostat, iż-żida tal-impjiegi fost il-pajizi ta' zona Euro u tal-pajizi membri fl-Unjoni Ewropeja hija ta' 0.4% meta kumparata ma l-istess xur ta' s-sena li għaddit. L-istatistika tal-Eurostat is-segwi dik tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li turi li f'Marzu li għadha l-impjiegi full time żdiedu b'5.3% waqt li l-impjiegi part time żdiedu b'4.2% meta m-qabbel ma' Marzu tal-2016. Fl-aħħar statistika tiegħu dwar is-suq tax-xogħol, iċ-ċifri kienu juru li meta teskludi l-part-timers f'perjodu ta' sena, s suq tax-xogħol jgħod għal 189,983 ħaddiem. Int fust uxrayn, li dan kien ir-riżultat fost oħrajn għal żieda ta' 9.512 ħaddim full-time u tnaqqis ta' 1.384 fin-numru ta' personi li jirreġistraw